tekim otsa fal-bwahda li naqad bil-ġisem tibdek ħaj fejn hemm l-imħabba fejn hemm il-għaqda hemm tammarin tmulej hemm jintejx fil-ħur. Merbħa għal din l-Ewkaristija fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum qegħdin nagħmlu l-festa ta' żewġ apostli, San Filippu u San Ġakbu, illi Filippu kien disċiplu ta' Ġwanni l-Battista u mbagħad wasal Ġesu mar għandu, mentri Ġakbu kien disċiplu tal-Mulej. It-talba tagħna llum l-interċessjoni ta' dan l-apposti hija biex il-Knisja tkompli xxandar il-Vanġelu li huwa l-verità li wassalna għand Alla l-Missier. U biex tiċċelebraw kif jixxaq dawn il-misteri, narfu ħtijietna u nitolbu maħfra. Mulej, int li bil-mewt tiegħek bdejtna li inna bnedin bin, mulej ħniena. Kristu, int li bil-qawmen tiegħek tajtna ħajja ġdida, Kristu ħniena. Mulej, int il-verità, it-triq u l-ħajja, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrinna d-dubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Flimkien, glorja lill-Alla fil-oli ta' smawi u paċi frat il-bedmin ta' rida tajb. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, naduġeħ. Irroddurek ħajra glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħarruf tal-Alla bin il-Missier. Inti tnaħħidnu bet tad-dinja ħenna lina. Inti li tnaħħidnu bet tad-dinja ila t-talb tagħna. Inti li jgħid full-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mon, int waħdek Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, glorja tal-Missier Alla. Amen. Il-udisa din nofruha għal Ruħ Marija u Żerenu mifsud. Nitolbu. U Alla, int timlina bil-ferħ din il-festa li namlu ta' kull sena fil-ġieħ l-Apostli San Filippu u San Ġakbu. Bit-talb tagħhom għatina li nissibħu ma' ibnek fil-passjoni u l-qawmen tiegħu mill-imwiet biex ikun jisħoqilna narawk wiċċ għal dejjem fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi salta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Ħuti, irrid infakkarkom fl-Evanġelu li ħabbartilkom li jintom il-qajtu u li fih qegħdin iżommu sħiħ. Bih intom salvati bil-kelma li jien ħabbartilkom jekk qegħdin iżommuha u jekk il-fidi tagħkom ma kinitx għal xejn. Qabel xejn jien għallimtkom dak li tallimt jien, jiġifieri li Kristu miet minħabba fid-dnubietna skont l-Iskrittura. Difnuh u qam mill-imwiet fit-tielet jum skont l-Iskrittura u der lil Kefa imbagħad lit-12.
Der imbagħad lill-aktar minn 500 taħwa dixxipli flimkien. Ħafna minnhom għadhom ħajjin sal-lum, xi wħud minnhom raqdu. Der imbagħad lil Ġagbu u wara lill-apostli kollha. Fl-aħħar der lili wkoll, wara kulħadd, qisni twellit barra żmien. Il-kelma tal-mulej. Mal-art kollha jasal leħenhom, mal-art kollha jasal leħenhom. Ismewiet ixandru l-glorja ta' Alla, emil deħ tħabbar il-firxa tas-sema. Jum lill-ieħor jagħti l-aħbar, lejl lill-ieħor iwassal it-tarif. Mal-art kollha jasal leħenhom. Ma hemmx aħbar u anqas kliem, ma hemmx leħen li ma jinstemax. Mal-art kollha jasal leħenhom, mad-dinja kollha jixteret kliemhom. Mal-art kollha jasal leħenhom. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej jgħid, jiena hu t-triq, is-sewwa u l-ħajja. Filippu min ra lili, ra lill-missier ukoll. Alleluja. Qari il-mulej magħkom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Tumas: jien huwa t-triq, is-sewwa u l-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux bija. Kieku araftu lili, kontu tarfu wkoll il-missieri. Min issa l-qudiem tarfuh u rajtuh. Qallu Filippu: mulej, urina l-missier u jkun biżżejjed għalina. Ġesu wieġbu: inni daqshekk magħkom u int Filippu għadek ma raftnix? Min ra lili ra lill-missier ukoll. Kif tasal int tgħid urini il-missier? Ma temminx li jien fil-missier u l-missier fija? Il-kliem li jien ngħidilkom ma ngħidux minn rajja, iżda l-missier li jammar fija qed iwettaq l-emejjen. Emnuni, jiena fil-missier u l-missier fija. Jekk mhux għal ħaġa oħra, emnu minħabba fl-emejjer stess. Fis-sewwa ngħidilkom, min jemmen fija u wkoll qatt jagħmel l-emejjel li qed nagħmel jien, u akbar minnu qatt jagħmel, għax jien sejjer għand il-missier. U jekk titolbu xi ħaġa f'ismi, jiena nagħmilha biex il-missier ikun imsebbaħ f'ibnu. Iva, jekk titolbu xi ħaġa f'ismi, jiena nagħmilha. Il-kelma tal-mulej. Hemm differenza fejn ngħidu nafu ħafna fuq Ġesu Kristu u jekk verament nafuhx. Illi mhux faċli li tara fil-Kristu, għax tara fil-Kristu jfisser li jbiddillek ħajtek. Bħal meta aħna f'relazzjoni ta' ħbiberija, meta nsibu ħabib veru, ħajja titbiddel. Kif intom il-miżżewġin, meta ltqajtu mal-maħbub jew l-mawwa tagħkom, il-ħajja tagħkom nbidlet għax dik il-persuna daħlet f'qalbkom. Ġesu fil-Vanġelu tal-lum iċanfar lid-dixxipli tiegħu għax kienu daqshekk miegħu u kienu għadhom marfuħx min kien. U Ġesu qal lil Tumas, jibda l-Vanġelu tal-lum:
dak li ma kienx jemmen u għallu ħajnin dawk li jemmnu u għallu Tomas kum bniedem li temmen. Iwa, għalix x'qallu l-Tomas illum? Għallu jiena huwa it-triq, il-verità u l-ħajja. U min jemmen f'dan jara l-missier għax Ġesu ġie biex jarrafna min huwa Alla l-missier. U għalhekk Ġesu jgħid jien u l-missier ħaġa waħda għaliex Ġesu huwa t-triq li wassalna għand Alla l-missier. U permezz tiegħu aħna nemmnu f'Alla l-missier inħobbuh u naqduh. B'Ġesu Kristu aħna wkoll għandna il-verità fuq Alla. U x'inhi din il-verità fuq Alla? Alla tant ħab lid-dinja li batt lill-Ibnu biex min jemmen fih isalva. Għax Kristu ma ġiex biex jikkondanna jiġġudika d-dinja, imma biex id-dinja, jiġifieri aħna, insalvaw permezz tiegħu. U mbagħad tgħidilna li huwa wkoll il-ħajja. Il-ħajja tagħna fija sens f'kull sitwazzjoni li nkunu fija jekk għandna l-għarfien, l-esperjenza ta' Alla l-missier. U Ġesu għamel stqarri oħra għal min jemmen fija jagħmel ħwejjeġ akbar minni. U dan jista' jkun għaliex il-fidi tagħna fl-għarfien ta' Kristu kapaċi inħobbu dak li umanament ma nistgħux inħobbu. Speċjalment fejn naslu nħobbu l-proxmu kif jixraq, anke lil dawk li iweġġewna fil-maħfra, fl-imħabba vera. Anke lil Filippu jgħidlu, inni daqshekk magħkom u għaddik ma rafnix. U x'il-każ li Ġesu jgħid lili u lilek, Aziz, inni daqshekk magħkom, ilek daqshekk tgħid li int Nisrani u għadek ma rafnix. U kif narfuh? Hemm 3 stages. It-triq lejn il-missier biex narfu l-verità fuq Alla huwa indispensabbli li nħobbu, nemmnu u nservu lil Kristu. Għax Alla l-missier ma nistgħux naraw jekk mhux permezz ta' Kristu. U għalhekk Ġesu jgħid jew il-missier ħaġa waħda, u għalhekk jgħid jien sammur fid-dar ta' missieri inħejji post għalikom. Mela, Kristu huwa triq lejn il-missier. U triq lejn Ġesu minnu. Il-wix ta' Ġesu fejn narawh? Fuq il-Kruċifiss, fl-Ewkaristija, jew fil-proxmu. Dawn it-tlieta li jkunu moqogħdin ma' xulxin. It-triq lejn Kristu hija l-imħabba tal-proxmu. Il-wix ta' Kristu aħna naraw fil-wix tal-proxmu tagħna, speċjalment dawk li huma fiqrib tagħna. Għalhekk Ġesu forsi jista' iċċanfarna illi għadna ma rajniehx fil-wix tal-proxmu. Ġesu biex qal, intikom kmandament ġdid. Ħobbu lil xulxin kif jien ħabbejtkom. U mbagħad jgħidilna wkoll fil-Vanġelu ta' San Mattew. Kull ma tagħmlu ma' wieħed miż-żgħar tiegħi tkunu qegħdin tagħmluh lili. Għalhekk wix Kristu naraw fil-wiċċ tal-proxmu. Wiċċ il-missier naraw fit-tagħlim ta' Kristu. Ejjew eżis bieb, inħallu dawn iż-żewġ qaddisin Filippu u Ġakmu iwaslunna illi mhux biss inkunu nafu fuq Ġesu, imma minu verament bl-esperjenza ta' ħajjitna. U din l-esperjenza hija meta konkretament nagħmlu l-almu tagħna u nħobbu l-proxmu. U biex inħobbu veru, irid ikollna l-qawwa tal-Ispiritu Santu, Għax ma tistax tħobb
naturalment, imma bil-qawwa tal-Ispirtu kapaċi nagħmlu opri kbar, dak li nħobbu anke l-edewwa tagħna. U din hija l-ikbar imħabba li jista' jkollna kemm nirċievu azzjoni ħżiena u inġustizzi fil-wiċċ ta' dan il-proxmu jew il-proxmu li joffendawna. Kapaċi naraw il-wiċċ Kristu? Eżis, nresqu quddiem Alla l-Missier dawn it-talbiet tagħna fiduċjużi li kull ma nitolbu f'isem Ġesu huwa jagħtihulna u għalhekk ngħidu isma' Missier bibnek isma'na Missier bibnek il-Aziz. Isma'na Missier bibnek il-Aziz. Għall-Knisja li tinsab fl-Art Imqazza biex fid-diversità tar-riti u fi żmienet il-gwerra tkun sinjal ta' għaqda u mħabba nitolbu ma' Missier bibnek il-Aziz għall-paċi fil-Belt ta' Ġerusalemm li tagħha San Ġakbu kien l-ewwel isqof biex titnisser il-kelma ta' fiduċja bejn Iżraelini u l-Palestini mibnija fuq id-dialogu u r-rispett lejn xulxin nitolbu. Misma'na Missier bibnek il-Aziz. Għal dawk li qegħdin ibatu minħabba il-fidi tagħhom fi Kristu sabiex jiftakru li d-dem tagħhom huwa żerrija ta' nsara ġodda nitolbu. Isma'na Missier bibnek il-Aziz. Għalina li qegħdin nieħdu sehem din l-Ewkaristija biex bħal l-għamel San Filippu li ressaq lil San Bartolomew lejn Kristu naħdmu biex ħafna oħrajn jiltaqgħu mal-mulej fil-Vanġelu tiegħu nitolbu. Isma'na Missier bibnek il-Aziz. Għal-morda, speċjalment dawk li huma weħidhom u dawk li qataw qalbhom fil-ħajja biex isibu l-faraġ fil-preżenza ta' Alla nitolbu. Isma'na Missier bibnek il-Aziz. Permettuli talba bit-Taljan. Preghiamo il nostro Signore Gesù Cristo che ci ha rivelato il volto del Padre perché possiamo riconoscere il volto di Cristo nel volto del prossimo. Per questo, Molei, Signore, noi ti preghiamo, insegnaci ad amare. Nitolbu, preghiamo. Il resto ukoll it-tal personali tagħna. U Alla, aħna u nagħtu ġieħ illum lill-Apostli Filippu u Ġakbu nitolbuk li bħalhom aħna wkoll nissibħu ma' ibnek fil-misteru tal-passjoni u l-mewt tiegħu biex ikollna sehem fil-glorja tal-qawmien tal-istess ibnek Ġesu li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tjubita tajtna dan il-ħobs, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jisralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tjubita jtajdna dan l-imbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jisralina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom kun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek fil-festa tal-Apostli
San Filippu, San Ġakbu. U għamel li r-rabta tagħna miegħek tkun safja u bla teba bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfu qlubna l-fuq. Niżukħaj l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew missier Addis Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħajr bi Kristu Sidna. Int ir-raj ta' dejjem. Ma tħallix waħida il-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsieba u tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu irreġuha dawk stess li jint qed bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk mal-anġu l-qaddisin intennu l-innu ta' glorja tiegħek u ngħidu bla għeda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismawitu l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smawit. Ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli ta' smawit. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħal ħobs, ratt il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru il-mettijek mulej. Għalek aħna u namlu dam tifkira tal-mewt u l-awmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni. U rodurek ħajr, għax oġbok til-għana għawnu dimek biex naqduk. U mitċakontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisewihet li jinna nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaf li mħabba fl-imkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu li jint għażilt għalik. Ftakar f'ħutna Marija u Zarenu mifsud li joġbok issejħilhom għal għandek minn di-dinja. Ftakar f'ħutna dawk li raqdu bit-tama tal-awmien, daħħal qudiemek il-mejtin kollha fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi mqazzhom Malla Marija, San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infarruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Fidi u b'tama nitolbu kif għallimna Ġesu. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fil-ġrib iżda rizna mid-deni. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fi tiba tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħilsa dejjem midnu u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
Mulej Ġesu Kristu, li għetti l-apostli tijek, nħallilkom islem, natikom islem tijaj. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tijek, għatija slemu laqda li jinsrid fija, int li teħx fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu kun dejjem ma'kom. Għatu sinjal ta' paċi li xuxi. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarnu bihom ikunu jiswewna għal-ħajja ta' dejjem. Ħarruf tal-Alla mulej Ġesu Kristu. Nitqarbina ma tkunx ta' kundanna li. Neħdu bit-tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li neħdu bit-tad-dinja għatina il-paċi. Danu Ġesu, danu l-ħaruf tal-Alla li naħħi d-nubet tad-dinja. ħajni naħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu iħarisna għal-ħajja ta' dejjem. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sema distijek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti sema u l-ard, Alla kbir mulejn tal-għaloni, sultan għawi, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek li sem għaddistijek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u ta' maġnida. Addis, għawi, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek li sem għaddistijek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħnina. Kollok tjiba, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek li sem għaddistijek. Alleluja, alleluja.
Grazzi, Signor Alla, gloria al Messier, libeno l-Spiritu Santo. Nitolbu. Il-qamu lej l-offerti li għedin namlulek biex bid-don qaddis li rċivejna saffimu lej l-għajnejn tar-ruħna biex mal-apostli San Filippu San Ġagbu naraw lilek fibnek u jkollna il-ħajja ta' dejjem permezz tal-imħabba tal-proxmu bi Kristu Sidna. Qabel nirċievu l-barka tal-aħħar, ngħidu Ava Marija l-Madonna, id-din fix-xahar ta' Mejju, dedikat b'devozzjoni kbira lejn Omna Marija, u nixtieq li f'din it-talba nissibħu magħna dawk li din ifittxu l-verità fuq Alla. Biex anke dawk li jgħaddu minn hawnhekk jiftakru fis-santwarju li hawn il-preżenza tal-imħabba tal-Alla. U għalhekk ngħidu Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkejn fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftieħ Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina medimli, issa u s-sija tal-mewt tal-Amen. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Fil-ħlewa ta' Mejju, lontana Marija, o merġi